Il-Partit Laburista baqa' jkaxkar saqajh quddiem il-pressjoni interna enormi illi kellu fl-aħħar ġranet sabiex jitkeċċa Keith Schembri, sakemm eventwalment kien Keith Schembri nnifsu li ħabbar fuq Facebook li waqqaf it-tessera tiegħu. Dan l-iżvilupp iseħħ wara li f'dik li hija l-aktar riċenti minn sensiela ta' episodji li kixfu l-ġlieda interna fil-Partit Laburista, anke d-deputat mexxej Chris Cardona rrikorra l-Facebook u talab li Schembri jitkeċċa immedjatament. Dan wara li internament il-pressjoni li ilu jagħmel għal ġimgħat sħaħ ma swiet għal xejn. Ħassejt li bħala Ministru jkun aħjar li nesprimi l-opinjonijiet tiegħi fl-istrutturi tal-partit minflok nikteb pubblikament, iżda issa nemmen li Inqabeż kull limitu, iddikjara Chris Cardona f'konferma li ma kienx fadallu għażla oħra. Wieħed irid ifakkar fis-sospensjoni tad-deputat mexxej Laburista Chris Cardona wara li l-investigaturi kisbu littra mingħand Keith Schembri li t-tabib Adrian Vella għadda lil Jorgen Fenech biex jipprova jikkonvinċih iwaħħal kollox f'Cardona. Dan huwa l-istess Chris Cardona li fl-eqqel tal-iskandlu Panama Papers iddefenda lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri. Jekk ħattuna bis-sejf, ħantukom bil-mannara. Dakinhar rid jiġġieled lill-oppożizzjoni bil-mannara. Illum dawwar il-mannara tiegħu lejn l-eks Chief of Staff ta' Muscat li issa jissospenda ruħu mill-Partit Laburista. Chris Cardona mhux l-uniku li kixef il-kwistjonijiet interni pubblikament. Anke ċ-chairman tal-istazzjon Laburista Jason Micallef kien appella biex Keith Schembri jitkeċċa mill-Partit Laburista. Dan fil-waqt li l-kap eżekuttiv Randolph De Battista fuq Facebook irridikola lil Keith Schembri wara li Keith Arnaud, l-investigatur ewlieni fil-każ tal-assassinju tad-Daphne Caruana Galizja, qal li l-mobile ta' Schembri ma nstabx għax tilfu. Kumment dak ta' De Battista li jikxef fil-beraħ il-qasma li teżisti fil-Labor. Minnaħa tagħha l-kandidata Laburista Deborah Schembri ħarġet għal Keith Schembri. L-eks deputat tal-Labor ħarġet tiddefendi bis-saħħa lill-eks Chief of Staff ta' Muscat u qalet li għandu jingħata l-benefiċċju tad-dubju.